Sinjuri għawek din naddu għal-tminja u laħħar t tal-program, għawek is seba waħda pala t mill-assigura Championship għal tal-klassi gold fej kif għedin taraw bek il-ħamsa u parteċipant għawek ta' dawn il- t-ġrijet li bekk jissa jaddu għal-tlet semifinali. Bix bekk bi'numru 1 edin sibuli l-elgustot nejn zio Tom Jett li ta' ċekita di ġupil, 4 Engelinkol, 5 Asko Giant, bi'numru 6 Einstein CSU, 7 Entoag Jesper, bi'numru 8 Dakol Dak, 9 Diaz Terpe, 10 Sajt Slaj, 11. La, ma, tuma wek, propju, isa, l ma tu ma bidu uffiċjali propju minnissal din il tiġija kif rajtu għemmek, kien klind vassallu per mesta Einstein Sisu, għin xilu jmuru juhu l kmant immediatamente matlu għawek biex kif eddin taraw ikunu li jisom dak il-tul vantax mill-attak l issa t-jassal jasal għemmek mill-naħata barra għaw minn propju il-zimma għemmek bil-numru 7 għanna l-Entwa Jesper, misju minn Andrew Farrugia, Entwa Jesper, ma la jimur fuq minn dak li juwa il-zimel tal-istess tal-il, ma barra taraw l-xeris Farrugia ta' vanza mezz ta' El gusto illi issa propju jien xilat podġi jemmek fuq u il-gusto e l-lidja minn entuarġ jesper da segwiti minn Einstein Sisu jemmek fil tielet pozizjoni raba post għal dak li huwa zio Tom Jett ta' Charles Camilleri u mbagħad isegwi dikalordni l-ħames post għanna l-dak li huwa għadriferti kalleja per ta' Diaz Derpe da un bat segwiti minn ċekkitta de ġupil kifu kol dakol dak li edin il-lidja u emmek il-grup tal insegwituri ftit maqtuħ l-ura minn dawn ta' oddijem. li fost l-aktar nistan għajdu wek slow fil-ritmu taħħa ed naraw pass kemxen kajman għal dawn iżimel tal-klassi gold għawek il-gusto kum di manda lebda, em, izzit, u, as, zon, ritmu, l intenzjoni illi zid u għas għanda bżon illi zid ritmu din il-faza t xeriz se farru il-gusto emmek jibqa dejjem fil-kmant minn entwa ġesper e, un bat insibu kifedna' edna dejjem l-klint vassallu tijet man mannaħat ar-rejl per mezz ta' Einstein sisu kif dawn zvimel issa idin juqorbu laħar 700 metru jgħala Einstein sisu u dijaz derpe minn man naħat għal biex jissa jibdew Għakki taħħu ma il-fazi tal-t-t-ġrija, għakki vissad għon ħadu aktar veloċita il-gusto jgħat dejem dejjem ikabbar il-vantaċ tija jespert, il u emmek issa għal tullu nofs minn entwa ġesper tilajn ukoll dejjem dok li juma Einstein xisu kifu kol zio tom jet li għandu bżon l-spazju għamek biexin inqala min mal naħa tarre il Diaz Derpe u sajt slaj u kol edin ed għal dok li juma il-pozizjonijiet l-ewel ħamsa min fakrukom jamlu għu semifinali min dini gusta Li min Jesusper, -Gusto. Min Jesusper, -Gusto l li jidżin il-faza tiġrija minn entuħġ esper, il-gusto, minn entuħġ esper, il-gusto Awek id-domina l-axar 1500 metru ta' din il tġrija taħt il-kmanta zazua, xeris Farrugia, li toħroċ xerrebiħa emmek u d-dim il-nannu taħħa Andrew Farrugia permesta mesta entuħġ un batrajna l Zio tomġet, sajt snaju, dija Derpe, jgħal u fit il-raba u l-ħames pozizjoni, kollha pozizjoni jidvalidi għal semifinali għawek tiġrija li jgħal etu koll il-programm tal-lum, program. Tal programm ta' tmin tiġrijiet kollha kompetittivi immen sawek fi żwiemel tal-klassi Gold rebħa fl t tiġrija hemmhekk mela għal El Gusto u Xeris Farrugia.